L-espert tal-qorti Samuel Stillington xjent li kien inkarigat mill-ġbir ta' evidenza minn mezzi ta' komunikazzjoni spjega li kien preżenti għal tfittxijiet fosthom fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Id-difiża staqsiet dwar l-integrità tal-espert. Dr. Stillington xjent li l-involviment tiegħu fl-inkjesta kien biss li jiġbor dokumenti mingħand l-esperti fl-inkjesta u jikkomunika mal-Maġistrat Gabriella Vella. Qal li kien impossibbli wieġeb f'liema parti wettaq ir-riċerka li kien semma fix-xhieda tiegħu. Iddikjara li kien se jerfa' responsabilità biss tad-dokumenti li jsostnu l-evidenza fl-appendiċi. Meta mistoqsi dwar xogħlu fil-Guyana, ċaħat li tkeċċa minn xogħlu bħala investigatur. Ikkonferma li fl-2020 kien mitkellem il-Kummissarju tal-Pulizija biex jipprovdi taħriġ lir-rekluti. Meta d-difiża suġġeriet li talab madwar €1,000,000, wieġeb li l-proposta tiegħu ma waslitx fi stadju li jindika somma. L-espert esprima tħassib ukoll dwar kif informazzjoni sensittiva ħarġet fil-medja u ikkonferma li waqt l-inkjesta bat messaġġi lil ġurnalisti iżda ma ra xejn ħażin f'dan. Ix-xut ċaħat is-suġġeriment li sar mid-difiża meta allegaw li huwa għamel użu minn informazzjoni li nkisbet f'inkjesti oħra u użaw f'din l-inkjesta.